Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech saba bitqila jserraħ moħħ il-ħaddiema tal-partit tiegħu stess li għandhom il-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali mħallsin. Dan fid-dawl li qed titħejja kawża legali minn numru ta' ex ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ħin skoprew li kellhom il-bolol tal-kontribuzzjonijiet soċjali mhux imħallsin għal diversi snin minkejja li dan hu obbligu legali fuq min ħaddem. Meta kien mistoqsi minn ġurnalista dan l-istazzjon dwar din il-materja, Grech kien skomdu jagħti tweġiba definittiva. Diġà tkellem il-partit u allura m'għandix xejn iktar x'inżid. Minkejja din id-dikjarazzjoni ta' Grech fl-aħħar jiem kelliem għall-Partit Nazzjonalista ammetta li hemm din il-problema ma' sit l-Avon Malta tant li ntqal li tali diffikultajiet huma fatt magħrufa. F'tentattiv biex idawwar id-diskors il-Kap Nazzjonalista għalilna hekk. Kull min f'dal-partit anka saħansitra wasal biex ħa il-pensjoni ma kellu ebda problemi. Sa dan it-tant l-aħħar kontijiet annwali li pubblika l-Partit Nazzjonalista mal-Kummissjoni Elettorali, jiġifieri dawk għall-2020 juru kif kienu nġabru eluf ta' euro f'bolol f'isem il-ħaddiema biex jgħaddu għand id-Dipartiment tat-Taxxa. Fl-2022, wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, kien il-Kap Nazzjonalista nnifsu li konferma l-qagħda finanzjarja imwera tal-partit għal kif dakinhar kien stqarr li kellu 32 miljun euro f'dejn. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna.